Waqt ismieħ tal-kumpilazzjoni fil-każ tal-mewt tal-avukat Margaret Mifsud, l-ispettur Kitarnaw qal li mit-telefonati li rċieva l-eks-sieħeb tagħha dan jindika li kien qed isegwiha. Ta' minkejja li l-pulizija qalet l-akkużatu li 3 xhur ta' investigazzjoni gidbilha bil-istqar illi dak il-lejl kien paċivil. Jirriżulta illi fid-9:09 ta' filgħaxija ta' 18 ta' April Nizar El-Gadi rċieva telefonata fil-ġnien Olimpiku tax-Xemxija ftit il-bogħod minn fejn Margaret Mifsud kienet qed tiekol ma' sħabha. Għaddew satejn u fil-11:09 ta' filgħaxija tal-istess ġurnata iċ-ċellulari ta' El-Gadi immarka li kien qiegħed buġibba fl-istess triq li l-avukat Mifsud kienet qed wassal lill-ħabiba tagħha f'xhieda illi dar meta 3 sigħat bl-akkużat jisma' u jibqa' ma jagħmel l-ebda reazzjoni. L-ispettur tal-pulizija qal li dak il-lejl li ġara l-każ El-Gadi kera karozza biex ikun jista' jsegwi lill-eks sieħba tiegħu. L-avukat Margaret Mifsud instabet mejta fil-karozza tagħha f'Baħar iċ-Ċaq nhar il-ħamis 19 ta' April li għadda. Dakinhar omm il-vittma irrappurtat li binta kienet nieqsa. Sa 3 ġimgħat qabel l-akkużat kien għadu jgħix mal-vittma iżda mbagħad ġurnat jitlaq minħabba inċident fejn ipprova jallaqa. Fuq il-ġisem tagħha Margaret Mifsud ma kellha l-ebda sinjali ta' vjolenza. Bl-esperti jikkonkludu li l-vittma mietet f'gata. Hija nstabet mitluqa l-mejta fil-karozza tagħha bid-demm ħireġ minn imnieħra u ħalqa. Il-vittma kellha handbag u xalla illi baqgħu ma nstabux. Wara s-sejba tal-katavru s-suspett tal-pulizija mill-ewwel waqa' fuq l-eks sieħeb tagħha li f'temp ta' sija u nofs ċemplulu 36 darba. Iżda wieġeb 5 darbit biss. Meta ta' ruħu bidejh fl-assa ta' Birkirkara l-pulizija qalet li l-akkużat għamel ta' birruħu illi kien marid u waqa' mal-art iżda ġie ftiegħu ftit tal-ħiwara meta ħaduh fuq ix-xena tad-delitt u ddepow għall-interrogazzjoni. Il-pulizija qalet ukoll li El-Gadi ittanta jagħmel suwiċidju meta kien fiċ-ċella tal-Furjana. Ix-xhieda ta' Arnaw mistennija tkompli nhar it-tnejn li ġej.